sosten li għadim rizanjaċ, kummissarju Ewropi għasaxħa, jina it-teżi tija hija li jina għadni kummissarju, it-keċċija tija kienet illegali, u fil-fatt għandi kas fil-qorti Ewropea biex nannulla id-deċiżjoni ta' Barroso. Kien b'dan il-mod l-aktar ċari li John Dalli beda l-intervista tiegħu mas-sit elettroniku Newsbook. John Dalli rakonta fid-detta x'ġara meta kien fl-uffiċċju tal-President tal-Kummissjoni Ewropea José Manuel Barroso u min kienu xieda tal-istess Barroso fil-ħin tar-riżenja kontroversjali tiegħu. Jibqa' jimplika lill-ex Prim Ministru Lorenz Gonzi f'dak illi skontu huwa komplott. Jitkellem dwar x'fistre tal-ħ personali d-dikjerazzjoni tal-Kummissarju tal-Pulizija Peter Polzamid li fit-8 ta' Ġunju illi għadda qal illi m'hemmx provi biex jittieħdu passi kontra tiegħu. L-ewwel net fistret serħan kbir tajjeb għalija u għall-familja tiegħi u għal daw kollha li huma qrib tiegħi. Jiġifieri jiena da kien inkubu kbir li affettwa li saħħti bil-kbir. U li il-fatt li inti tħossok redikolat ma' d-dinja kollha. Jiena da tiftakar jiena fl-2004 ġara l-istess ħaġa f'Malta. Fl-2004 kien hemm dan rapport falz ta' ġew Zara illi Gonzi użah mingħajr ma jiċċekjaw xejn fuqu biex lili inħin mill-kabinet. Ma jeskludix li l-qoddim jiftaħ każijiet oħra għad-danni kontra aktar persuni madankollu ma jgħidx kontra min. John Dalli wieġeb għaliex ġie Malta wara l-elezzjoni ġenerali u mhux qabel. Jiġifieri mhux ma ġejtx Malta, jiġifieri ma morx nara l-Pulizija tal-Belġju u tlabtom jipposponu laqgħa għax ma flaħx, jiena ma kontx niflaħ illi nagħmel dawn l-affarijiet. U fil-fatt il-Pulizija tal-Belġju posponew il-laqa li kellna nagħmlu għall-20 ta' Marzu. U fl-20 ta' Marzu skadieli fil-fatt kien skada il-ċertifikat li kelli. Jiddikjara li l-każ ġo Malta li huwa magħluq waqt li insisti li għandhom jitnedew investigazzjonijiet mill-Pulizija f'Malta dwar min kien involut f'dak li huwa jsejjaħ komplotti kontra tiegħu. Jispjega x'qed jagħmel bħalissa fir-rigward ta' rwol illi taħ il-Prim Ministru Joseph Muscat fil-qasam tas-saħħa u fejn għandux jaqsam l-isptar Mater Dei. Jiena nemmen illi l-riżorsi li hemm ġol isptar mhux biss il-bini u l-makkinarju, imma n-nies li hemm huma ta' level 5 star, jiġifieri meta tajta t-tobba għall-konsulenti u għan-nurses huma nies kapaċissimi. Hemm bżonn li xi ħadd li jpoġġi dawn ir-riżorsi flimkien. Fil-waqt li għajt li jinsab purtat mill-fatt li l-kap nazzjonalista Simon Busuttil għadu qatt ma bat għalih, jgħid li fil-Partit Nazzjonista jridu jsiru ħafna bidliet qabel jiddeċiedi jekk ikunx kandidat jew le għall-Parlament Ewropew f'isem l-istess partit jekk jintalab li jagħmel dan.